B'daqqa ta' pinna l-Università ta' Malta u l-Kummissjoni Maltija tal-Films iffirmaw ftehim li se jara l-istudenti f'kors f'livell maġisteru fl-istudju tal-films jibqgħu jgawdu minn studju tal-ogħla livell. Waqt konferenza fejn fiha ġie ffirmat il-ftehim, ir-Rettur tal-Università ta' Malta Alfred Vella spjega kif riżultat tal-għajnuna finanzjarja li issa l-Università se tkun qed tirċievi grazzi għal dan il-ftehim se jkunu jistgħu jinġibu f'Malta produtturi u artisti barranin sabiex jgħalmu u jaqsmu l-esperjenzi tagħhom fl-industrija mal-istudenti li pparteċipaw f'dan il-kors. Mawa News il-professur u koordinatriċi tal-kors qalet li l-istudenti se jirċievu taħriġ formali fil-qasam taċ-ċinema. Maħna wasanna f'punt illi kieku ma kenniex it-tiġdid ta' dan il-kuntratt tal-isponsorizzazzjoni, finanzjarjament ma konniex inkunu possibbli illi nistiednu pereżempju reġistri ta' kalibru internazzjonali, directors of photography, scriptwriters, illi jgħinu l-istudenti tagħna fit-taħriġ formali taċ-ċinema. Intant, il-Kummissarju għall-Films Johan Grek spjega kif investiment u attenzjoni għall-edukazzjoni relatata mal-industrija tal-films se twassal sabiex iktar żgħażagħ jimirħu u jaħdmu f'din l-industrija. B'hekk inkomplu nollu l-skills tagħna, nollu t-talent tagħna, nollu n-knowledge tagħna u nirrispondu għan-needs tal-industrija tagħna. U għastmat li l-industrija tal-films din is-sena ħallit mal-40 miljun euro fl-ekonomija Maltija bis-saħħa ta' 21 produzzjoni li għażlu l-Gżejjer Maltin għal produzzjonijiet tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.